Minkejja r-riżultat elettorali ta' ftit jimilu, il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jiffunzjona u għalhekk li saru laqat pożittivi li se jgħinu lil partit iħares il-qudiem jissaħħaħ u jiġġedded. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervent li għamel matul il-programm Net Live fuq Net Television. Il-ħidma tiegħi u l-ħidma tal-istrutturi tal-partit baqgħet għaddejja regolari. Għaliex importanti li dan il-partit jibqa' jiffunzjona u jibqa' jkompli jissaħħaħ u jiġġedded. Bernard Grech qal li fil-jiem li għaddew inżammet laqgħa tal-Kunsill Amministrattiv u anke mad-deputati li ġew eletti sissa fil-waqt li laqgħa oħra mal-grupp parlamentari tinżamm il-ġimgħa d-dieħla wara li jkunu eletti d-deputati kollha tal-partit. Fil-jiem li ġejjin mistenni jitlaqgħu wkoll il-Kumitat Eżekuttiv u eventwalment il-Kunsill Ġenerali biex ikun jista' jinżamm il-proċess ta' tiġdid meħtieġ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-ħidma tal-partit biex ikun hemm ir-rikkezza fil-grupp parlamentari bejn il-ġodda u dawk bl-esperjenza ħalliet il-frott mixtieq. Dan kif l-aħħar sena u nofs saret ħidma li wittiet il-pedament biex il-partit ikompli jikber u jissaħħaħ. Illum għandek numru sabiħ ta' kandidati ġodda li flimkien ma' deputati oħrajn illi ilhom għandhom esperjenza fil-partit ikun hemm allura issa nagħtu bidu għall-ħidma jekk Alla jrid parlamentari fil-grupp parlamentari b'tim imġeddet, b'tim allura li għandu esperjenza imma wkoll enerġija u idejat ġodda li ħajatu l-opportunità li jkun hemm aktar rikkezza f'dan il-grupp parlamentari. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fl-aħħar jiem ra żieda fl-att ta' persuni li jridu jgħinu lill-partit bil-bib tad-dar ċentrali u tal-uffiċċju tiegħu se jibqgħu miftuħin għal min irid jaħdem. Kemm kien hemm persuni illi ikkuntattjawna f'dawn il-ġimagħtejn li xiridu issa minkejja li kellna telfa u x'aktarx propju għaliex kellna din it-telfa u din it-telfa kif ġiet li jridu jagħmlu huma xi ħaġa l-ewwel darba. U dan jfisser illi hemm enerġija ġdida, hemm mabti ġdid ta' nies li nista' ngħid kważi iktar milli resqu fl-aħħar ġimagħtejn tal-kampanja. U allura dan jimlini b'aktar kuraġġ, b'aktar determinazzjoni. Bernard Grech qal li d-diskussjoni isana iżda għandha ssir fil-fora ideali. Barra minn hekk u personalment se jkompli jiltaqa' ma' entitajiet differenti ħalli l-Partit Nazzjonalista ikun lest tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali sentejn oħra. Mistoqsi dwar id-deċiżjoni ta' Janice Katkuti li ma tkunx parti mill-elezzjoni każwali biex tkun eletta mill-mekkaniżmu għall-ugwaljanza fost il-ġeneri, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li bid-deċiżjoni tagħha itat opportunità lid-distrett biex fin-nofsinhar tal-pajjiż ikun hemm 3 deputati tal-partit u bekk tissaħħaħ il-preżenza. Fl-istess waqt ringrazzja lil kandidati li mhux se jkunu eletti fl-ebda parti tal-proċess fil-waqt li qal li dawn huma importanti għall Partit Nazzjonalista u li se jara li jkollhom l-opportunità li jaħdmu.